Komplet il-konsultazzjoni brabta mal-Parks Nazzjonali f'pajjiżna. Dan kif il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli u Chief Operations ta' Project Green, il-Perit Beverly Costa, iltaqgħu ma' membri mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, l-Organizzazzjoni Studenteska Sakes u l-Youth Advisory Forum. Dan bħala parti mill-konsultazzjoni bit-tema Shape Your Space dwar il-ħolqien ta' Parks Nazzjonali ġodda fil-White Rocks, Fort Campbell u Manuel Island. Ġi spjegat kif il-White Rocks huma maqsum fi 3 żoni speċifiċi: il-bini, il-kosta u l-art agrikola. Iż-żgħażagħ tkellmu u ddiskutew idejat differenti ta' kif dawn iż-żoni jistgħu jinbidlu f'park li jaqgħad flimkien l-arti, l-sports u l-kulturi fost oħrajn. Issemma wkoll kif governanza tajba tas-sit hi importanti biex il-park jibqa' spazju sigur għal kulħadd u joffri opportunità ta' użu għal kulħadd. Enfasizzaw l-importanza ta' mezzi ta' trasport differenti li waslu lejn il-White Rocks b'użu tal-art kif ukoll bil-baħar. Issemmit soluzzjoni ta' Park and Ride, servizzi ta' shuttle u anke konnessjonijiet diretti minn postijiet bħall-università. Aħna raw ta' importanza li dan ikun spazju użat minn kulħadd imma anke miż-żgħażagħ tagħna li għandhom spazju miftuħ li huma jistgħu jqattaw il-ħin. Il-Ministru Dalli qalet li ż-żgħażagħ tagħna mhumiex biss stakeholders importanti, imma msieħba ewlenin f'dawn il-proġetti. U sar inkomplu għaddejjem dan il-proċess biex kulħadd itina l-idea tiegħu għaliex verament irrid li dan ikun legat ta' pajjiż kollu kemm hu li għadha pitada nħarsu lejn il-White Rocks u ngħidu ejja naraw minn fejn tlaqna u fejn wasalna llum.